Il-Gvern Laburista qed jaħdem mhux biss bil-kliem imma anke bil-fatti. F'Għaltarxien, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dawn il-fatti qed ibidlu wiċċ pajjiżna u bekk daret ir-rota ekonomika ta' pajjiżna biex illum hija waħda sostenibbli. Filwaqt li rrefera l-passat fejn sena wara sena il-Gvern kien jonfoq iktar milli jdaħħal, issa Malta qed tirreġistra surplus wara l-ieħor. Surplus li huma riżultat ta' ħidma bil-għaqal. Biex ngħidilkom li l-mod ta' kif nirraġunaw bħala poplu qiegħed jinbidel għat-tajjeb. Qed jinbidel b'tali mod illi qed naħsbu għall-futur għalhekk il-ġenerazzjoni li jmiss. Li mhux naraw kif nirranġaw l-affarijiet biss ta' qabel, imma kif ta' warajna ma jkollhomx għalfejn joqogħdu jaħlu ħin biex jirranġaw l-affarijiet tagħna. Muscat qal li minkejja li pajjiżna jinsab miex il-quddiem fid-direzzjoni tajba, xorta se jkun hemm min jażel li jkun negattiv akkosta kollox. Negattività li tispiċċa ddejjaq lil dawk li suppost jaħdmu id fit miegħu għal ġid ta' pajjiżna. Għandna partijiet mill-oppożizzjoni li tant kemm negattiva li mhux biss xebbat lil poplu, xebbet lill-oppożizzjoni stess. Għax għandek sitwazzjoni fejn illum il-ġurnata titkellem wiċċ minn wiċċ. Ma' nies mill-oppożizzjoni jgħidulek xebbawna. Il-Prim Ministru rrimarka li f'dawn l-aħħar 10 snin f'pajjiżna saru 9 testijiet politiċi. Testijiet li fihom il-poplu Malti u Awċi wieġeb bl-istess mod. F'kull waħda minn dawn it-tests elettorali il-poplu tkellem bl-istess tonalità, bl-istess leħen, bl-istess vuċi. U jekk l-oppożizzjoni wara 9 tests għada ma indunax, għandha bżonn l-10 test mela biex tinduna li l-poplu ikun qiegħed jitkellem bl-istess mod. Dan b'referenza l-elezzjonijiet tas-sena d-dieħla tal-membri parlamentari Ewropej. Bil-mexxej Laburista temm jgħid li l-ħidma tal-Gvern se tkompli għaliex aktar kemm tiżdied il-fiduċja iżjed tiżdied ir-rieda tal-Gvern biex ilesti lil Malta għal ġenerazzjoni li jmiss.